Il-bejħ tal-passaporti m'għandux jinżamm skapitu ta' reputazzjoni ta' pajjiżna huwa proprju għalhekk li din l-iskema għandha tiġi sospiża immedjatament. Dikjarazzjoni ċara li saret mill-Kamra tal-Kummerċ f'laqgħa li kellha mas-Segretarju Parlamentari Alex Muscat illi tpoġġa mill-Prim Ministru bħala il-persuna responsabbli mill-IIP. Il-Kamra tal-Kummerċ qed tgħid li l-iskema preżenti tal-bejħ tal-passaporti għandha tiġi sospiża sakemm l-immaġini ta' Malta tibda tieħu r-ruħ wara d-daqqa li kellna fl-aħħar xhur fuq ir-reputazzjoni tagħna. Dan bil-għan li tinħoloq skema li tkun tassew qed toffri programm ta' investiment f'pajjiżna. Il-Kamra tal-Kummerċ qed tipproponi programm aktar b'saħħtu li jorbot l-applikant ma' pajjiżna anke b'residenza effettiva u fit-tul. Proposti oħra jinkludu t-tisħiħ tal-liġi eżistenti li tirregola lill-operaturi tal-IIP filwaqt li għandu jissaħħaħ il-proċess ta' analiżi fuq l-applikazzjonijiet dak li jissejjaħ due diligence. David Xwiereb, President tal-Kamra tal-Kummerċ, insista li ċ-Chamber lesta tkun ta' spalla mal-Gvern f'dan il-proċess.